Fl-akbar festa tal-Knisja Kattolika One News iltaqa' ma' Mikael Xikluna, żagħżugħ li l-għena tiegħu idoqq il-qniepen. Kru ta' One News mar fil-kamp nar tar-Ratunda tal-Mosta. Hawnhekk stajna nsegwu aħjar mill-qrib tradizzjoni li ilha ssirsa minn żmien il-qedem, id-daqq tal-qniepen li fil-qedem kienu jsegwu mat-tokki tagħhom għall-ħin u anke għall-ħin tal-quddiesa. Xikluna spjega li hu ilu jdoqq il-qniepen minn mindu kellu biss 3 snin. Huwa spjegalna li l-ewwel qampina f'Malta waslet fis-seklu 13 li tpoġġiet mal-Katedral tal-Imdina, iżda din m'għadix tindaq minħabba li ġarbet ħsarat u llum il-ġurnata tinsab ġewwa mużew. L-ewwel qampina fil-Mosta waslet fis-seklu 18 segwita minn qampin oħra li waslet fil-Mosta madwar 200 sena ilu. Fil-ġimgħa l-kbira jfqu l-qniepel ħabba l-mewt ta' Kristu u f'sibtilejt bħal bja flaxija terġa' jibdew ndaqqu l-qniepel mal-glorja. Bħala flejt aħna l-Mosta ndoqqu ngħidulhom 3 moti qabel qudiesa ta' filgħodu tad-9:09, ndoqqu nofsija f'nofsinhar, u mbagħad nerġa' ndoqqu 3 moti għal qudiesa jkun ċelebrata li ssir flaxija u ovvjament tal-porċissjoni ta' Kristu r-xoxt imbagħad. Issa soħtem jgħid magħna li f'Ħattilajt jindaqqu l-qniepen kollha tal-Knejjes ta' Malta għaliex il-festa ta' Kristu r-xoxt hi l-akbar waħda fil-kalendarju annwali tal-Knisja Kattolika.